Kienet opportunità importanti għal kap tal-Partit Nazzjonalista biex jiġu diskussi b'mod dirett il-ħtiġijiet tal-komunitajiet f'Għawdex laqgħa sindki, minority leaders u kunsilliera lokali tal-Partit Nazzjonalista u anki rappreżentanti tal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex. Il-laqgħa f'Tasanad ġiet indirizzata mill-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali Partit Nazzjonalista Liam Xiberras fejn hu fl-ewwel okkażjoni tiegħu f'Għawdex f'din il-kariga l-ġdida saħaq kif id-dialogu mal-kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista ser tkun priorità assoluta sabiex flimkien titfassal il-viżjoni l-ġdida tal-Kunsilli Lokali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello tkellem fuq l-importanza li wieħed ikun gburi b'dak li kun qed jagħmel sabiex il-fjamma ta' ħidma favur il-lokalità tibqa' għaddejja u ssir il-bidla li jkun hemm bżonn. Charles Bonello saħaq li l-kunsillieri huma l-aktar viċin in-nies tal-lokalità anke minħabba li ħidmiethom hija maġuna flimkien mar-residenti u għalhekk tkellem fuq l-importanza li l-kunsillieri jagħtu widen lin-nies sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jibbaża l-politika tiegħu fuq il-bżonnijiet reali tal-poplu. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq fuq l-importanza li kulħadd jagħti l-kontribut għas-suċċess tal-pajjiż u anke biex il-Partit Nazzjonalista jkompli avvanza bħalma ġara fl-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda fejn il-Partit Nazzjonalista reġa' rebaħ mill-ġdid maġġoranza f'Għawdex u żied b'mod sostanzjali f'kull lokalità, dan apparti li rebaħ uħud mill-kunsilli li kienu taħt amministrazzjoni laburista. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-deputati għal Għawdex Alex Borch u Chris Said flimkien mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex.